Pajjiżna jinsab lest għall-eventwalità ta' tsunami. Fil-fatt, matul il-jum tal-ġimgħa f'Marsa Xlokk sar eżerċizzju ta' simulazzjoni ta' tsunami immexxi mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili bl-assistenza ta' ħidma konġunta mal-Korp tal-Pulizija, tim mediku tal-ambulanzi, il-Forzi Armati u l-Lesa. Kollox beda l-ħabta tal-10 ta' filgħodu meta f'pajjiżna skont is-simulazzjoni waslet email ta' alert mill-Italja. Din l-email informat lill-awtoritajiet Maltin li terremot kien għadu kif laqat lill-Italja u li jista' jkun li joħloq riskju ta' tsunami fil-viċinanzi. Din l-informazzjoni kienet moddija lill-Università ta' Malta fejn bdiet ħidma ta' identifikazzjoni tar-riski. Għandna konferma tal-Università ta' Malta illi Malta tintlaqat b'tsunami. Ħan informaw l-entitajiet kollha u ħatibda l-evakwazzjoni. U appena kien konfermat li pajjiżna se jintlaqat minn tsunami ta' madwar 1.5 metri, il-pubbliku kien informat permezz ta' sireni u messaġġ irrekordjat li instema' jidwi madwar Marsa Xlokk. Il-ħidma involvi diversi stazzjonijiet armati għal tal-apposta fejn in-nies setgħu jinġemgħu f'post sikur u anke ittieħdulhom id-dettalji biex tinġabar dejta ta' min kien ħieles mit-tsunami. Tkellimna mad-direttur tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili Emanuel Bsajla li tana aktar informazzjoni dwar l-importanza ta' dan l-eżerċizzju. Għandna alert ta' ovvjament hija simulazzjoni, għandna alert ta' tsunami, minn tidħol il-kol aħna kellna sija ċans sakemm nimmobilizzaw il-units kollha tal-entitajiet l-oħra biex naħdmu flimkien u nikkoordinaw skont il-pjan ta' kontingenza, evakwazzjoni tan-nies illi u t-toroq indikati fejn tista' jaħbad il-mewġ, naraw kemm inkunu konna kapaċi nilħu nevakwaw nies kif ukoll nittestjaw l-abiltajiet tagħna fejn morna tajjeb u fejn morna ħażin. Marsa Xlokk kien identifikat bħala wieħed mill-lokalitajiet f'Malta li jista' jintlaqat l-iktar fl-eventwalità ta' tsunami u kien għalhekk li l-eżerċizzju sar f'din il-lokalità. Kien Kutajer, Net News.